Fu l-istazzjon televiżiv nazzjonalista it-tnejn filgħaxija s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello appella biex ikun hemm id-dixxiplina fost il-membri tal-partit sakemm ikun għaddej il-proċess biex jintgħażel is-suċċessur ta' Bernard Gregg li riżenja minn kap it-tlieta f'nofsinhar wara kważi 5 snin. Kliem is-Segretarju Ġenerali li wkoll ġieb twissija b'mod awtomatiku jikkonferma l-ġlied u l-qasmiet li kienu u għadhom jiddominaw fih dan il-Partit Nazzjonalista kawża diversi fazzjonijiet eżistenti. Dal-proċess jista' jkun suċċess biss jekk isir b'serjetà u b'dixxiplina. U allura l-ebda indixxiplina mill-ebda persuna ma ħad tkun ittollerata. Minkejja dan bosta Batti Bekki u Botti iddominaw kull part tal-medja soċjali fl-aħħar sigħat mindu Bernard Gregg mar fuq in-net biex jaraf bit-deċiżjoni li jitlaq it-tmum minn idejh dan fit-tkomplija ta' dak li kien ilu għaddej is-snin issa. Id-Deputat Nazzjonalista Justin Xkembri wkoll ingħaqad mal-konfronti tal-aħħar sigħat kif kumment ma' artiklu li jirreferi għall-eks Deputat Nazzjonalista Franco De Bono għallu li l-Partit Nazzjonalista m'għandux bżonn lil min jiċċelebra ir-rebħa ta' Joseph Muscat fl-2013. Pront kienet ir-reazzjoni tal-Avukat De Bono li se jibqa' magħruf kif fl-aħħar leġislatura nazzjonalista kien ġie kompletament imwarrab u injorat mill-amministrazzjoni ta' Gonzi PN minkejja li kien jiġbed l-attenzjoni biex l-affarijiet jitranġaw. De Bono wieġeb lil Xkembri li issa naraw fejn tmur tiċċelebra jekk xi ħadd iqabbad blogger tattakka lilek u lill-familjar snin sħaħ u wkoll fakkar lil Xkembri bil-kummenti razzisti li kien għadda u spiċċaw kawża ħsara kbira l-Partit Nazzjonalista bħala inaċċettabbli u kundannabbli. F'kitb oħra, De Bono qal li miegħu kulħadd jaffejjed. Kien hemm Batti Bekki oħrajn li spiċċaw fuq il-midja soċjali u li ġew innutati fuq l-ewwel faċċata tal-ġurnal L-Orizzont buħut ifakru kif Gregg kien seraq is-siġġu tal-preċessur tiegħu Adrian Delija. Fost l-oħrajn, attivista qalet li l-mażur tal-establishment kien daħal fl-alqa ta' ħaddieħor waqt li weġbit ta' persuna oħra li qaltilha li nies bħala qegħdin ikissru l-partit bil-kummenti żejda. Bit-tweġib oħra fil-Batti Bekk jgħidilha biex toqgħod kwieta u bħalma weġġu lilna 5 snin ilu jekk inti qiegħda tibki jien qiegħed nifraħ ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd.